Studenti Għawdxin li qed isegwu kors full-time f'Malta se jirċievu s-sussidju ta' €400 pagabbli kull 3 xhur fil-kont tal-bank tagħhom permezz ta' sistema magħrufa bħala direct credit. Dan jgħod tal-istudenti Għawdxin li qegħdin isegwu kors fuq bażi full-time l-Università ta' Malta, l-EMCAST jew l-Istitut tal-Istudji Turistiċi f'Malta. Min din is-sena akademika l-istudenti se jibdew jirċievu dan is-sussidju direttament fil-kont bankarju tagħhom minflok b'ċekk li kien jintbagħat bil-posta fir-residenza rispettiva. Il-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo ħabbar dan waqt laqgħa mal-Kunsill il-ġdid tal-Grupp Universitarji Għawdxin. B'reazzjoni l-Aġent President tal-Grupp Universitarji Għawdxin, Jonathan Mintoff, ikkonferma li dan il-pass se jwassal għal titjib fil-kwalità tal-ħajja tal-istudenti li issa mhux se jkollhom skariġ żejjed minn u lejn banek. Star li din l-azzjoni ttieħdet wara li aktar kmieni din is-sena sar starriċ mal-istudenti u mal-membri tal-għaqda. Il-proposti tresqu quddiem il-Prim Ministru u l-Ministeru għal-Għawdex u fi żmien ftit xhur it-talba tagħhom mhux talli ingħatat widen talli ttieħdet azzjoni. Fi stqarrija tal-Ministeru ntqal li dan jikkonferma kemm il-Gvern għandu għal qalbu l-interess tal-istudenti u juri biċ-ċar li se jkompli jagħmel minn kollox biex jassistihom fl-istudji tagħhom.